Bħalma jiġri kull sena, il-Festa tal-Imnarja tippromovi dak kollu li huwa minsuġ fil-kultura Maltija, bħal frottu l-xejjex tal-bdiewa, is-snajja, il-bejjem ta' raħala Maltin u Għawċin, il-logħob u l-ikel tradizzjonali u l-għana. Il-ġimgħa wara nofsinhar ingħata bidu għal ftuħ tal-attivitajiet fejn bdew jinġabru l-karettuni mżejna u dilettanti biżwiemel tagħhom illi telqu parata mis-saqqajja u kienu milquha mill-banda lill-Ladam tar-Rabat illi tat atmosfera ta' festa lil dawk preżenti. Minn hawn il-parata telqet għalhom it-triq lejn il-Buskett fejn laqata wkoll il-banda l-oħra tar-Rabat, il-banda Konti Ruġġieru, li waslet lill-parata sal-Buskett. Mal-wasla fil-Buskett fost l-entużjażmu ta' dawk preżenti kien hemm l-eċċellenza tagħha l-President Miriam Spiteri De Bono, flimkien mal-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd. Il-President Miriam Spiteri De Bono qalet li l-Imnarja hija festa li tagħtina identità għaliex tiċċelebra l-ħidma tal-bidwi u r-raħħal. L-istess qalu il-Ministru Refalo u s-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd li ddeskrivew l-Imnarja bħala festa importanti fil-kalendarju kulturali Malti u sansitra l-akbar festa agrarja tas-sena li hija mera tal-bżulija tar-raħħala u tal-bdiewa Maltin u Għawċin. F'atmosfera mill-isbaħ tkellimna ma' uħud minn dawk li kienu qed jieħdu sehem f'din il-festa ta' dak kollu li huwa Malti. Aħna x-xogħol tagħna konsisti nieħdu ħsieb ovvjament it-tjur li għandna warajna bħalissa hija eżibizzjoni mill-isbaħ fejn hawn ħafna rases differenti u kif ukoll tkun hawn wirja u jkun hawn il-judges biex ovvjament jingħata premju għal min ovvjament jirbaħ u ovvjament hawn ikel ukoll tradizzjonali u ovvjament hawn ħarġa għall-familja li hija sabiħa mmens. Kollha sbieħ, kollha għandek stara hawnhekk li hija bidlu s-sistema m'għadix l-antika. Qabel konna niġu bħallun u naraw kollox u niġu il-ħadd filgħodu. Illum trid tiġi 4 darbit jew 5 darbit biex tara kollox. L-Imnarja hija festa importanti ħafna illi tmur lura il-fuq minn 400 sena sa żmien il-kavallieri u hija l-festa tal-prodott Malti. Il-prodott Malti fl-intir u sbuħija kollha tiegħu. Mhux biss l-annimali, l-bejjem u l-prodotti agrikoli, imma il-patrimonju kulturali tagħna, is-sfin folkloristiku, il-kant, l-għana, dak kollu li għamilna tas-sew Maltin.